Hello! Dan mhux episodju tas-soltu, ġast kemm nurikom li fl-aħħar għandna kważi kollox fejn tidħol iż-żeba Frenxi, kull prodotti tagħha. L-unika kulur li m'għandniex bħalissa huwa l-Old Blue Eyes, kemm il-kbir u kemm iż-żgħir. Jiddispeċini għal dawk li diġà bbukjawh, imma qatt fadlilna ftit ieħor x'nistennew. Imma il-kuluri l-oħrajn diġà qegħdin hawnhekk u qegħdin jistennewkom. Mela, ħandur ftit ħanurikom x'inhuma l-affarijiet li għandna u l-kuluri li konna vera qegħdin nimmissjaw. Tlaqna. Mela, hawnhekk għandna il-kuluri kollha ta' l-alfresco li vera konna qegħdin nimmissjaw ukoll. Għandna id-Dazzle li kien ilu ftit mhux ħażin, nieqes dawn huma l-kuluri l-oħrajn, kuluri vera sbieħ. Għandna l-Greyhound ukoll wasal magħna. Għandna ukoll l-Smudge li konna kważi xarej ma naraw bot minnu. U wkoll għandna il-famuż Wise Old Sage. Konna ħafna jenna nistennew, għandna ħafna bookings tiegħu, ġifieri ma nafux eżatt kemm ħajjifdal. Immintom ejjew il-ħanut tagħna ħataraw x'għandna available. Hawnhekk għandna l-Laser Range li għandna l-Hornblower reġa' ġie magħna wkoll u għandna dawn iż-żewġ kuluri. Bażikament dan huwa il-Wedding Cake u dan huwa il-Whitey White. Naf li dawn huma żewġ kuluri vera popolari, apparti d-Dazzle, il-bojot dejjem jimxu ħafna, imissa nistgħu ngħidulkom li għandna kollox hawnhekk. U wkoll għandna is-selezzjoni mill-Artisan Range għandna il-kuluri kollha wkoll, ġifieri jekk hemm xi kulur li lilkom vera joġobkom, tistgħu tużawh fuq l-amara tagħkom u mbagħad kemm tissiljaw jew bil-finishing coat jew bil-wax. Issa ħammorru ftit għall-vetrina u fil-vetrina hawnhekk għandna wkoll għandna l-waxes kollha qegħdin magħna, hawn naraw. Għandna wkoll il-Frenxin, stokkjati wkoll bil-kuluri kollha tal-Frenxin. Pniezel għandna wkoll għandna il-Crackle. Armajna wkoll b'naqra mhux ħażin finishing coat għax nafu li dawn huma vera popolari bħala sealer u jintuża għal ħafna affarijiet oħrajn. Għandna video fuq YouTube jismu 8 Uses of Finishing Coat u hemmhekk tkunu tafu x'tistgħu tagħmlu b'dan il-prodott li aħna ngħidulu il-ħalib maġiku. Għax kulur il-ħalib meta tużah imma mbagħad jiġi trasparenti. U mbagħad għandna il-bottijiet iż-żgħar hawnhekk u inklużi wkoll tal-alfresco għandna l-kuluri kollha barra l-Old Blue Eyes. Il-kuluri kollha qegħdin hawnhekk tistgħu issibuhom għalikom li intom crafty u tagħmlu proġetti żgħar, dawn il-bottijiet taż-żeba huma ideali għalikom anke biex tistorjawhom u biex issibuhom għal użi differenti. Ħanerġa' nfakkarkom malajr jekk il-bott taż-żeba ikun qiebes wara li tkun użajtuh, ħalaqtuh u storjajtuh kemm tħabtu fejn it-tapp biex taqalaw is-sealing. U mbagħad tiftħu b'mod normali. Għandna wkoll ix-sugar soap kif qegħdin taraw qiegħed jistennikom hawnhekk. U fl-aħħar mhux l-inqas għandna l-vetrina tal-wall paint. Armajna sew bil-wall paint. Din id-darba ġifieri hawnhekk tistgħu issibu l-kuluri kollha. Għandna wkoll is-sample pots tal-wall paint. Nixtieq infakkarkom li l-wall paint tistgħu tużaw mhux biss għal fuq il-ħitan, imma tistgħu tużawh ukoll biex tiżbaw l-amara bih jekk għandkom proġetti kbar. Tistgħu u jogħġobkom kulur minnhom tistgħu tiżbaw bihom. Kemm bil-wall paint għax huwa chalk, huwa water based imma huwa chalk paint. Ġifieri tistgħu tużawh kif tixtiequ intom. Għandna wkoll it-trim paint. Dawn huma l-kuluri kollha ta' trim paint l-istess. Dawn tistgħu tużawhom biex tiżbaw l-amara tagħkom. U id-differenza hi li iħalli dik in-naqra xin, jiġifieri ma jiġix matt imma jkun naqra jleq. Ma jleqx ħafna, ġifieri mhuwiex gloss,
imma il-finish tiegħu huwa satin. U għandna mbagħad il-famużi kuluri tal-limited edition tal-alfresco. Għandna l-After Midnight, għandna l-Constance Moss, għandna il-Hot Lips u għandna l-famuż l-iktar wieħed li huwa popolari bħalissa li huwa il-Mermaid for a Day. Kuluri vera sbieħ u ma jiddispjaċikomx li tużawhom u ssebħu l-ambjent ta' madwarkom. Mela, jiena minnaħa tiegħi daqshekk kemm ngħidilkom saħħiet u nintaqgħu il-ħadd li ġej bħal kull nhar ta' ħadd għal episodju ieħor fuq YouTube, ovvjament fuq il-YouTube channel tagħna li jismu Rescoli by Carlo. Tinsewx tagħmlu subscribe u nintaqgħu wkoll għal dawk li jixtiequ jiġu jixtru affarijiet minn għandna nintaqgħu il-ħanut. Saħħiet!